Merħba tfal, illum ħanaqraw il-ktib Luċjan il-Qattuż Veġetarjan. Dan il-ktib kitbu Mark Zammit, disinji ta' Ruth Cilja, il-pubblikazzjoni Merlin f'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Ħanibdew billi naqraw il-ħarsetta. Luċjan huwa qattuż speċjali, iħobb jiekol biss il-frott u l-ħaxix. Luċjan huwa veġetarjan. Iqtates l-oħra ma jilagħbux miegħu għax ma jikolx laħam. Tajt Luċjan jirnexxielu jagħmel ħbieb ġodda, ejja nsiru nafu tfal. Luċjan kien qattuż fuq tiegħu ħafna. Dejjem iduru jfittex ħalli jara ma' min se jaqbad. Il-tatis l-oħra ma kienux joqogħdu ma' Luċjan għax Luċjan ma kienx bħalhom. Il-tatis l-oħra kienu jieklu l-insetti u l-annimali żgħar, iżda Luċjan le. Luċjan ma kienx iħobb il-laħam u kien jiekol biss il-frott u l-ħaxix. Luċjan kien qattuż veġetarjan. Illum ġurnata sabiħa ħaseb Luċjan is-sema blu, il-fjuri sofor u l-ħaxix aħdar. Temp perfett biex immur passiġġata fil-ġnien u nagħmel ħbieb ġodda. U miexi Luċjan ra farfed vjola, aħdar u abjad, itir minn fuq fjura għall-oħra. Ara kemm hu sabiħ dan il-farfett. Ħammur saħdejh bil-mod il-mod u nara jrid ikun ħabib tiegħi, ħaseb Luċjan. Luċjan resaq lejn il-farfett. Max biża, ajut, ġi qattuż biex ikolni, beda jgħajjat il-farfett. Il-farfett tar u Luċjan baqa' waħdu. Uff, xi dwejjaq, ħadd ma jrid ikun ħabib tiegħi. Kif se nagħmel biex ikolli l-ħbieb? Luċjan kompla miexi u ra fekruna, miexja ħdejn il-fjuri bojot u vjola. Ara x'inhi ħelwa din il-fekruna! Din żgur tkun tridni nsir ħabib tagħha, ħaseb Luċjan. Luċjan beda risaq bil-mod lejn il-fekruna. Iżda kif wasal qrib tagħha, il-fekruna qabdet tgħajjad. Max biża ajut, ġi qattuż biex ikolni. Il-fekruna daħlet tiġri fil-qoxra tagħha u ma rriditx toħroġ. Bonġu, oħroġ naqra ħansiru ħbieb. Jekk jogħġbok, alla Luċjan. Tajt mhux hekk, int qattuż u l-qtat issiklu annimali żgħar. Jien mhux ħirġa, ħallini bi kwieti. Luċjan ma kellux triq oħra ħlief li jitlaq miħdejn il-fekruna. Uff xi dwejjaq, ħadd ma jrid ikun ħabib tiegħi. Kif se nagħmel biex ikolli l-ħbieb? Beda jaħseb Luċjan. Luċjan wasal ħdejn għadira, hemm ra żrinċ isfar u aħdar. Isa, hawn żrinċ, iż-żrinċijiet ħulin. Dan żgur ikun irid isir ħabib tiegħi. Luċjan mar inkiss ħdejn tarf l-għadira u poġġa bil-qiegħda. Bonġu sieħbi, jien Luċjan, trid tkun ħabib tiegħi. Iż-żrinċ inħasat u qabeż qabża kbira lilin. Max biża ajut, ġi qattuż biex jikolni, reġa' qal iż-żrinċ. Luċjan ma setax imur wara żrinċ għax ma kienx jaf jom.
U f'xi dwejja ħadd ma jrid ikun ħabib tiegħi. Kif se nagħmel biex ikolli l-ħbieb? Issa beda jaqta' qalbu Luċjan. Huwa miexi lura lejn id-dar. Luċjan reġa' ra lill-farfett. Il-farfett kien maqbut f'anbuta u beda jitħabad biex jipprova jinħal minna. Kif ra hekk Luċjan ma qrib il-farfett u b'difrih beda jqatta l-anbuta. Kellu joqgħod attent ħafna ma jmurx jorqod lill-farfett u jweġġaw. Kif ħelsu il-farfett dar lejn Luċjan u qallu: Int mhux il-qattus li rajt l-ewwel. Grazzi tal-li salvajtni. Mela int veru trid tkun ħabib tiegħi? Kien sorpriż il-farfett. Iva, jien veġetarjan. Nikol biss il-frott u l-ħaxix. Nieħu gost ħafna jekk insiru ħbieb. Sa fl-aħħar Luċjan kien sab ħabib. Il-farfett tar u mar ixerrida mal-annimali kollha li Luċjan kien qattus veġetarjan. U li ma rid jiekol lil ħadd, rid biss ikollu ħbieb ġodda. Kif semgħu hekk l-annimali ħarġu fil-ġnien u marru jiltaqgħu ma' Luċjan. Luċjan rid itir bil-ferħ. Fl-aħħar sab ma' min jgħid kelma u jqatta il-ħin. U hekk qed naraw il-Luċjan flimkien mal-farfett kuntent għax kien sab il-ħbieb tiegħu. Mela tfal, illum qed naraw il-dan Luċjan il-qattus li jixtieq jagħmel ħbieb. Kieku kellna aħna nagħmlu ħbieb ma' Luċjan u nistidnuh għall-ikel. Ejja flimkien nippreparawlu menù tal-ikla li ħanamlulu. Tinsewx, Luċjan kien qattus veġetarjan u hawnhekk jien preparajtilkom menù veġetarjan. Mela ħatamlulu wieħed intom ukoll u dan li preparajt jiena biex intikom ftit idejat ħajjejnukom. Mela jien għamiltlu l-ewwel platt, it-tieni platt u wkoll id-deżerta. Ħanibdew l-ewwel platt. Kieku intom x'kontu tippreparawlu il-Luċjan fil-bidu tal-ikla? Jien ħantikom x'li ktibt jiena biex intikom idea. Jiena kieku kont nagħmillu jew soppa tal-qara ħamra, jew ħobż biż-żejt u t-tadam. Intom kieku x'kontu tagħmlu? Issa ħammorru għat-tieni platt. It-tieni platt jiena ktibt ravjul bit-salza tat-tadam. Jew froġa tal-faqqih. Iktbu intom kieku t-tieni platt x'kontu tagħmlulu. Fl-aħħar nett id-deżerta. Insalata tal-frott jew kik tat-tuffieħ. Hekk dan huwa menù veġetarjan. Nispera li din l-istorja oġbitkom tfal. Saħħa.